Kien Falkland, l-akbar belt fi New Zealand, illi ċelebrat bi spettaklu kbir tal-lob tan-nar il-bidu tas-sena. Ftit wara l-Awstraljani laqgħu l-2025 fil-belt port ta' Sydney ma' tokki ta' nofs il-lejl f'temperatura ta' 22 grad Celsius. L-Awstraljani ċelebraw il-bidu tas-sena. Hawnhekk kien il-kantant Robbie Williams li tal-prestazzjoni tiegħu mis-Sydney Opera House. Madwar 1.6 miljun persuna attendew dan l-avveniment. Darwin, Alice Springs u Yannant Creek fuq l-istess kontinent bdew is-sena ftit wara. Ċelebrazzjonijiet ukoll kbar fil-kapitali Ġappuniża Tokyo. Iċ-ċelebrazzjonijiet fil-Korea ta' Isfel kienu ridotti billi l-pajjiż jinsab fluttu wara l-mewt ta' 179 persuna fi traġedja tal-ajru ta' jumejn ilu. Il-kapitali tal-Ingilterra Londra konfermat li l-wirja piroteknika se ssir kif skedat minkejja li partijiet oħra mir-Renju Unit. Iċ-ċelebrazzjonijiet ħassru minħabba l-maltemp għall-istess raġuni tradizzjoni Olandiża saret 24 siegħa qabel il-ħruq tal-ħġejjeġ fil-belt ta' The Hague u l-madwar sar il-bieraħ minħabba r-riħ illum qed jonfoħ forza 6 għal 7.